Malta illum għandha Prim Ministru ġdid, l-Avukat Robert Abela. Waħal ġurament tal-ħatra bħala l-kap tal-Gvern għal ħabta ta' 3:30 wara nofsinhar, wara li fis-sigħat bikrin tal-ħadd huwa kien elett mexxej tal-Partit Laburista. Il-ħatra ta' Dr. Abela seħħet wara li l-ħabta ta' 2:45 ta' wara nofsinhar Joseph Muscat ħalla l-Berġa ta' Kastilja l-aħħar darba u ppreżenta riżenja tiegħu minn Prim Ministru ta' Malta lil President tar-Repubblika George Vella fil-Palazz tal-President. Kien l-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar li Robert Abela wasal il-belt u rħiela lejn Misraħ San George. Kif xire fil-barra bil-karozza u mar mill-ewwel isellem lill-eluf ta' Maltin u Għawċin li sfidaw il-kesħa biex isellmu lil dak li ftit tal-ħin wara kien se jkun it-tmien Prim Ministru fl-istorja ta' Malta wara l-indipendenza ta' pajjiżna. Hawnhekk daħal fil-palazz fejn intlaqa' mill-President Vella kif ukoll mill-Grupp Parlamentari Laburista. Fil-preżenza ta' Martu Lidja, bintu Ġorġa, missieru l-President Emeritu George Abela, ommu Margaret u oħtu Marija, Robert Abela ħal ġurament tal-ħatra fis-sala tal-Ambaxxaturi. Jiena, Robert Abela, solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta. Mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Fil-preżenza tal-Prim Imħallef Joseph Azzopardi, l-Avukat tal-Istat Victoria Buttigieg u l-Kap tas Servizz Pubbliku Mario Kutajjar, Dr. Abela ħa wkoll il-ġurament tal-lealtà lejn il-Kostituzzjoni. Jiena, Robert Abela, solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. Il-ġurament ittieħed ukoll fil-preżenza tal-predeċessur tiegħu Joseph Muscat flimkien ma' Martu Michel. Ma' dawn ingħaqdu l-Grupp Parlamentari Laburista kif ukoll diversi ħbieb u membri oħra tal-familja tal-Prim Ministru l-ġdid. Wara ċ-ċerimonja l-Prim Ministru l-ġdid u Martu xirfu mill-Gallerija Ewlenija tal-Palazz fejn għal darb'oħra sellmu lil folla li nġabret f'Misraħ San George. Biex wara t-tislima lejn il-folla fi Pjazza San George, il-Prim Ministru l-ġdid għadda l-ewwel kummenti tiegħu lill-mezzi tax-xandir u saħaq li huwa lest biex iservi u jtejjeb ħajjet il-Maltin u l-Għawċin kollha. Nħossni emozjonat bir-responsabilità li ngħatajt li nservi lill-poplu Malti, sodisfatt ħafna u lest li naħdem ħafna biex inkompli ntejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u tal-Għawċin kollha. Lest biex inservi. Il-Prim Ministru Abela sostna wkoll li tkellem mal-Ministru Chris Fearn u tenna l-impenn tiegħu li jaħdem mill-qrib mal-Deputat Prim Ministru Chris Fearn u l-membri kollha tal-Grupp Parlamentari Laburista. Tal-Maltin u tal-Għawċin kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.